Għal 7 xhur ma kien hemm ebda mediċina out of stock fl-iskema tal-ispiżjar tal-għażla tiegħek. Ikkonferma dan Karl Farrugia, kap eżekuttiv tas-CPSU, il-post minn fejn jixtraw u jinħasdu il-mediċini. Samanna xejn mediċina out of stock u fl-ebda entità, ġifieri kemm fl-entitajiet pubbliċi li huma Mater Dei u sptarijiet oħrajn, kif ukoll fil-ispiżerja tal-għażla tiegħek. Ġifieri għandna ħażna biżżejjed biex nagħtu provviżjoni skont id-domanda kif dieħla. Waqt żjara tal-amministrazzjoni tal-Partit Laburista fl-ispiżerija tal-Isptar Mater Dei, il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn spjega kif taħt gvern preċedenti il-mediċini out of stock kienu drawwa. Iżda issa nbidel il-mod kif titħaddem is-sistema u qed tħalli r-riżultati xi ħaġa li kkonferma Farrugia. Biddilna l-mod kif qed isiru l-ordnijiet, qed isiru iktar ordnijiet frekwenti milli qed nispiċċaw b'ħafna stock fl-istores tagħna, għaldaqstant meta jkun hemm bidla fil-preskrizzjoni tal-pazjent inkunu nistgħu nbidlu x-xiri tagħna u nġibuh jaqbel ma dak li għandna bżonn. Lill-Ministri Fearn u Chris Cardona spjegalhom kif it-tmexxija ta' din l-entità saret waħda iktar organizzata b'mod li toffri serħan il-moħħ mhux biss lill-pazjenti iżda anke lil min jaħdem fiha. In hawnhekk li kap eżekuttiv għal dawn l-aħħar 5 snin, jiġifieri insertajt ħafna żminijiet differenti. Min-naħa tagħna ħabba li qabel proċedura ma kienx kif għadnik tispjegajt, il-fondi kienu jispiċċaw ħafna qabel, konna nispiċċaw illi ma jkollniex biżżejjed biex intawlu sal-aħħar tas-sena u għaldaqstant kien ikonna kriżi fl-aħħar tas-sena, fl-aħħar tas-sena jibdew jispiċċaw il-fondi. Il-Ministru Fearn ringrazzja l-ħaddiema tal-qasam tas-saħħa u ħabbar se jiġi estis fil-lokaltajiet oħrajn is-servizz ta' tqassim tal-mediċini għall-anzjani fid-djar. Servizz li beda fil-lokaltajiet ta' Raħa Ġdid u r-Rabat. Dan kollu huwa possibbli bis-saħħa ta' investiment qawwi tant li għax-xiri tal-mediċini u affarijiet relatati, il-Gvern qed jalloka madwar 100 miljun euro. Jekk tħares lejn mediċini aħna l-Gvern jonfoq medja ta' 60 miljun fis-sena, fuq affarijiet medikali bħal huma pacemakers, hip replacements u affarijiet hekk, il-Gvern jonfoq 40 miljun. Tul dawn l-aħħar 3 snin, iż-żieda fil-budget tal-mediċini u devices żdied kważi il fuq minn 30 miljun. Jifieri fejn qabel il-medja kienet 64 miljun. Id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Chris Cardona qal li l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista hija impressjonata bix-xogħol tajjeb li sar biex fi ftit żmien issolvit problema li tant kienet kiet lill-pazjenti, partikolarment l-anzjani.